Vojk Milic, serb ta' 22 sena, wieġeb mhux ħadd li qatel il-Jesmond Gatt fl-isptar Monte Carmeli f'Lulju li għadda. Ir-raġel li kienet jinżamm fit-taqsima forensika tal-istess sptar ġie akkużat fil-qorti bl-omiċidju it-tlieta filgħodu wara fl-aħħar jiem il-pulizija rċiviet informazzjoni mill-amministrazzjoni tal-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi li dan tkellem magħha dwar l-involviment tiegħu fil-każ. Fl-interrogazzjoni tal-pulizija Milic ukoll ammetta li kien responsabbli mill-qtil ta' Gatt fil-qorti iżda id-difiża ikkontestat id-dikjarazzjoni peress li f'dak il-ħin l-akkużat ma kienx rappreżentat minn avukat bil-prosekuzzjoni tirreaġixxi u tgħid li qrawlu id-drittijiet tiegħu 3 darbiet u kien hawn li firma dikjarazzjoni li ma rridx avukat miegħu. Il-vittma Jesmond Gatt ta' 54 sena kien iddaħħal l-isptar Mater Dei f'qata kritika f'nofs Lulju li għadda wara li kien der li waqaf it-taqsima forensika ta' Monte Carmeli fejn kien ilu jinżamm minn ġimgħatej qabel. Il-mowt tiegħu f'Mater Dei kawża tal-ġrieħi li sofra tħabbret fl-ewwel ta' Wissu. F'April li għadda Gatt kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi li tan-nar lil bib ta' barra ta' dar tanzjana fil-Ħamrun waqt li l-każ kien għadu qed jiġi investigat Milic baqa' jinżamm arrestat waqt li l-każ ikompli. L-eks segretarju permanenti Ronald Mizzi qed ifittex għad-danni lil wieħed mill-esperti brabta mal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Mizzi fetaħ proċeduri ġudizzjarji fil-konfront ta' Jeremy Harbinson u l-kumpanija Harbinson Forensics Limited li tqabdu biex jgħinu fl-inkjesta li swit aktar minn 10 miljun euro. L-avukati ta' Mizzi sostnu li r-rapport tal-espert u mimli żbalji fatwali u anke selettiv fil-ġabra tal-evidenza. Din l-istess inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella li damet madwar 5 snin biex tlestiet u għaddiet għand l-Avukat Ġenerali propju fil-jum li nfetħu in-nomini għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Xhieda ta' esperti ieħor Samuel Sitlington ukoll kienet taħt skrutinju għall-kredibilità tagħha fl-aħħar seduti taż-żewġ kawżi li nfetħu bbażati fuq l-istess inkjesta. Il-qorti ċaħdet il-ħesim mill-arrest lil Charlton Mifsud ta' 39 sena mill-imqabba li qed jiġi mixli li nhar 11 ta' Ottubru fil-għaxija għeddet u attakka 3 uffiċjali tal-Pulizija fl-Assaf ta' Sliema. Ir-raġel u missieru kienu sejħu fl-Assa minħabba rapport ta' sewqan perikolus iżda appena wasal fuq il-post. Charlton Mifsud beda jaġixxi vjolenti f'waqt li ma kkoperax mal-uffiċjali u saħansitra irreżista l-arrest u attakka 3 pulizija b'wieħed minnhom isofri ksur fit waħda waqt li ieħor sofra ġrieħ ħfief.